Il-Knisja Arċipretali tan-Naxxar gawdiet minn 20 ta' eluf ta' euro fondi Ewropej biex isir xogħol ta' restawr fuq il-faċċata tal-Knisja Kolleġjata iddedikata lil Marija Bambina. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif il-proġett sewa aktar minn 150,000 euro li 124,000 euro minnhom kienu mill-Unjoni Ewropea. Minnaħa tiegħu l-Arċipriet Don David Gawċi irringrazzja lill-komunità naxxarija li ġabret 20% tal-fondi meħtieġa. Minnaħa tiegħu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal li l-Knisja f'Malta impenjata li tħares il-patrimonju kulturali kattoliku għax temmel il-knies tagħna jiffurmaw parti essenzjali minn dan il-patrimonju u faħħar l-impenn ta' kull min kien involut biex il-fondi Ewropej setgħu jintużaw għal dan l-iskop tajjeb. Huwa importanti ħafna li aħna dak li għandna napprezzawh, inżommuh tajjeb u anki fejn bżonn nirrestawrawh ila li b'dak il-mod aħna nkunu qegħdin l-ewwel nett nkunu ġusti mal-antenati tagħna illi tant ħallew wirt prezzjuż u nkunu kapaċi anki nożżuh dal-wirt li ġej minn qabel. Fl-istess waqt nkunu anki kapaċi li ngħaddu lil ġenerazzjonijiet futuri verament wirt sabiħ. L-Isqof Gallia Kurmi qal li meta nħarsu lejn il-Knisja m'għandniex biss naraw kemm sabiħa iżda wkoll nifhmu aħjar kif din il-binja tlaqqa flimkien u tilqa' fi ħdana lil poplu għal qima lil Alla. Barra minn hekk hu importanti li l-knies tagħna jinżammu f'kundizzjoni tajba għax hekk ukoll il-bniedem jista' jħossu aktar komdu f'ambjent li jgħinu jibni l-valur insara li jgħinu lis-soċjetà tkun waħda aktar b'saħħitha. L-Isqof Awżiljarju kompla li minkejja li kellha l-binjiet tagħha magħluqina l sentejn minħabba l-pandemija, il-Knisja f'Malta baqgħet għaddejja bil-proġetti ta' konservazzjoni u restawr f'diversi parroċċi u knejjes. Kompla li investiment bħal dan għandu jkompli jenna narfu niddistingwu bejn dak li hu għal ġid komuni u dak li jfisser biżgwadan għal ftit nies b'detriment tal-bqija. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Paċeros u s-Segretarju Parlamentari Chris Bonet.